Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg appella lill-Prim Ministru biex isir proċess immedjat ta' verifika biex kull individwu ikun jista' jiċċekkja min hemm reġistrat fuq il-proprjetà tiegħu u bekk qal li l-poplu Maltu Awċi ikollu serħan il-moħħ fl-isfond dwar dak li sejjaħ skandlu tal-karti tal-identità. Għall il-Partit Nazzjonalista sib jagħmel il-pressjoni kollha meħtieġa biex pajjiżna jitneħħilu dan id-del mill-aktar fis. F'intervista bit-telefon fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Gregg qal li l-Partit Nazzjonalista qed jistieden lil kull min irċieva korrespondenza dwar użu ta' proprjetà tagħhom minn terzi biex jagħmel kuntatt bil l-evidenza li tinġabar tgħaddi għand il-maġistrat inkwerenti. Tenna li l-Aġenzija Identità għandha tippubblika r-rapport tal-inkjesta interna li qalet li għamlet dwar il-każ. Dr. Gregg reġa' talab għar-riżenja tal-Ministru Byron Camilleri li qal hu responsabbli għal diversi fallimenti li għaw taħt ir-responsabilità tiegħu skontu dan juri li l-Gvern telef kull sens ta' responsabilità u kontabilità. Tkellem ukoll dwar il-qtil ta' Nicolette Girxi u qal l-Kummissarju tal-Pulizija nqabad jikdeb għaliex kien qal li l-vittma kienet irrifjutat li jsirilha risk assessment iżda. Il-Gazzetta The Sunday Times ippubblikat dik li se jakkonferma li kien il-parir mill-professjonisti li attendew l-evalwazzjoni tagħha li risk assessment ma kellux għal xi isir la ma kienx hemm teddid. Dr. Gregg qal il-Kummissarju tal-Pulizija naqas diversi drabi lil poplu u għax qal li hu lejali lejn il-Gvern dan ikkonfermah fil-kariga. Żied li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jappoġġja t-talba tal-familja biex issir inkjesta indipendenti bilan li mhux biss isir magħruf x'seħħ lil Nicolette iżda wkoll fejn naqset tas-sistema. Il-Kap Nazzjonalista qal li anki l-istorja pubblikata fil-Gazzetta Malta Today dwar l-investigazzjoni tal-Pulizija fil-każ tal-Vitals skontu tikkonferma l-Kummissarju nqabad jikdeb. Dr. Gregg qal li wara żjara b'sorpriża li kienu għamlulu fid-depo, il-Kummissarju kien qal li huma mill-ebda investigazzjoni indipendenti, u mbagħad ftit wara qal li kien investiga xorta waħda, u issa qal li sar magħruf li l-Prim Ministru interferixxa fl-investigazzjoni tal-Pulizija dwar Vitals biex skont Dr. Gregg jgħin lil dawk li bbenefikaw minn dan il-frodi. Dwar l-aħbar li l-eks kap tal-aħbarijiet tal-PBS Norma Saliba ġiet mistiedna mill-Prim Ministru Robert Abela biex tikkontesta l-kariga ta' President tal-Partit Laburista, Dr. Gregg qal li Dr. Abela talaba tagħmel dan għax jaf li se tkun fidila lejn dak li jiddeċiedi hu kif qal li kienet fil-kariga u ġabet lill-Istazzjon Nazzjonali magna ta' propaganda tal-Partit Laburista.